Il-Pulizija qed titlob l-għajnuna tal-pubbliku biex jinstab raġel ieħor suspettat li fil-bidu tax-xahar li għadda wettaq hold-up minn ħanut tal-ġojellerija f'Taslima. Fi stqarrija l-Pulizija ppubblikat ir-ritratt ta' Bektash Mukam li għandu 26 sena u appellat lill-pubbliku biex jgħaddilha kull informazzjoni dwaru. Minn stħarriġ li jagħmel One News jirriżulta li Bektash jiġi ħu Daniel Mukam, iż-żagħżugħ Albaniż li qed ikun investigat dwar l-istess każ. Dan tal-aħħar tressaq il-qorti mixli b'attentat ta' qtil wara li allegatament ipponta arma tan-nar lejn il-pulizija meta marru biex jarrestawh f'Paċeville. Huwa kien ġie mixli wkoll li attakka u rreżista l-arrest bi vjolenza u li ħebb għal 3 kunti stabbli tal-Pulizija tar-Rapid Intervention Unit. Iż-żagħżugħ kien twaqqaf flimkien ma' ħuh Bektash fuq suspett li setgħu kienu involuti fil-hold-up li sar mill-ħanut ta' Diamonds International u li matulu insterqu beluf kbar ta' euro f'ġojellerija. Nifhmu li Bektash ġie irrilaxxat wara li l-Pulizija ma kellix biżżejjed provi kontrih. Fil-hold-up ta' Tinje kienu involuti 3 persuni, 2 li daħlu jisirqu barma u ieħor li saq il-karozza mill-parkeġġ ta' Tinje Point. Waqt il-hold-up kien aggredit ħaddiem tas-sigurtà li sofra ġrieħi f'rasu b'daqqa tarma. Il-Pulizija ikkonfermat ma' One News li l-Albaniż Ramazan Hisa li hu t-tielet suspettat f'dan il-każ u li tiegħu il-Pulizija ppubblikat ritratt jumejn wara l-hold-up għadu qed jiġi mfittex. Sa dan it-tant il-Pulizija qed titlob l-għajnuna tal-pubbliku biex min għandu tarif dwar iż-żewġ suspettati jagħmel kuntatt minnu fih magħha fuq in-numru 119 jew 21 224 001.